Serata ta' moda u divertiment ban nobli. Ek ġid deskritta l-lejla ta' moda li qed tittella mill-Aġenzija tal-Immodellar Malta Models nhar il-ġimgħa 21 ta' Wissu fil-Monte Cristo Estate. Malta Models ukoll se tkun qed tiċċelebra 5 anniversarju tagħha permezz ta' Fashion Parade b'differenza. Hekk kif idħul mis-serata se jkun qed jimur għall-organizzazzjoni Hospice Malta. B'antiċipazzjoni għal din is-serata, One News tkellem ma' Ġanet Xkembri Bezzina, il-fundatriċi ta' Malta Models u l-moħħ wara l-attività. Għal 5 snin anniversarju xtaqna nagħmlu xi ħaġa totalment differenti. U aħna nagħmlu din il-fashion show. Il-fashion show ħadd inkludi waħda mill-itwal catwalks ta' saret f'Malta, ħajkollha live band li ħatkun waqt is-serata kollha, għandna dancers, il-kantanti, il-photo booth, insomma serata kompluta ngħidula aħna. Apparti minn hekk, l-iktar ħaġa importanti hija li t-tickets li ħanbijaw għas-serata li huma just €10 per person ħajmorru kollha donazzjoni għal Hospice Malta. Iju kol appellat lil dawk kollha li jħobbu l-moda biex ma jitilfux din l-attività. L-udjenza hija importanti ħafna, serata mingħajr udjenza għalija mija xejn, jiġifieri nħeġġiġkom ħafna li tattendu, tagħtu l-appoġġ il-modelli kollha, ħajkollna 60 modelli. Apparti minn hekk tkunu qed tgħinu u tagħtu karità, ġifieri ħanejnu l-Hospice Malta. Fil-21 ta' Wissu tkun serata għal dawk in-nies li jħobbu ħafna l-moda, fit-8 vjal il-Palazz Monte Cristo u ħatkun l-ewwel darba li ħanużaw vjal il-Palazz kollu biex nagħmlu din il-catwalk.